il-pjan għal-ġejjieni irid ikun is-siġillat u lest biex it-tmexxija tal-pajjiż timplementah u l-poplu jimxi b'rasu mistrieħ għall-qudiem. Għalhekk nemmen li wasal il-moment li niġi għandkom bħala Prim Ministru u nitlobkom il-fiduċja għall-ewwel mandat tiegħi mingħand il-Maltin u l-Awċin kollha. Fil-ħin li ġej se nkun qed immur ant il-President tar-Repubblika u nagħtih parir biex ixolji il-Parlament sabiex tinżamm elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu.